444 euro fix-xahar. Daqshekk se jola l-istipendju għal madwar 60 student li qed jistudjaw biex jiggradwaw bħala social workers mill-Università ta' Malta u l-MCAST. Bħalissa l-istipendju għal dawn l-istudenti huwa ta' 196 euro. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grishti spjega li żieda fl-istipendju ta' dawn l-istudenti saret b'reviżjoni oħra ta' strateġija li għandha lan li tindirizza nuqqas ta' studenti li qed jitluq fis-settur. Udux induru mal-lowża għandna kriżi f'dak li huwa studenti li qegħdin jiggradwaw, numri ilhom niżlin għal diversi snin. U din hija mhux fenomenu ta' Malta biss imma fenomenu madwar id-dinja kollha, però aħna importana minn Malta. Madankollu saħaq li frott kollaborazzjoni interministerjali u l-bord tal-lotjiet għal manteniment tal-istudenti din l-isfida bdiet tiġi indirizzata biex il-pajjiż ikollu aktar ħaddiema soċjali. Dan ukoll imur id fit mal-ftuħ tal-kors fl-MCAST u titjib fil-kondizzjonijiet tal-ħaddiema. Roxanne Clark qalet li bħala studenta ta' social work l-għajnuna finanzjarja hija ta' vantaġġ għal perjodi fejn ikollhom il-placements bħala parti mill-kors li jkunu qed jagħmlu. Għaliex meta nkunu bil-placement ma nkunux qegħdin naħdmu u hemm minna li għandu l-familja. Esprimenti sodisfazzjon li jġib miegħu dan ix-xogħol. Nħeġġeġ lil-nies oħra li qegħdin jaħsbu li biex jagħmlu dal-kors huwa kors sabiħ ħafna, tħoss il-polz tas-soċjetà u tieħu ħsieb li s-soċjetà minn mintu kienu trabi sakemm tkun anzjan, nieħdu ħsieb il-kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima sostna li l-akbar riżors huwa dak uman. Wara l-fema li din iż-żieda fl-istipendju għal dawk li qed jistudjaw biex jiggradwaw bħala social workers għandha tħeġġeġ aktar persuni biex jażlu dik deskritta minnu bħala professjoni nobbli. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li ż-żieda fl-istipendju hija xhieda ċara oħra ta' kemm il-Gvern jemmen fil-potenzjal tal-istudenti. Qal li bil-fatti il-Gvern mhux biss qed isaħħaħ l-istipendji tal-istudenti imma wkoll il-karrieri f'dawn l-oqsma.